Matul tmiem din il-ġimgħa saret il-maratona televiżiva organizzata mill-Fondazzjoni Ju bl-iskop li jinġabru flus għal missjonarji Maltin li jaħdmu f'pajjiżi tal-missjoni bħal Kenja, iż-Żambja, l-Indja, il-Peru, il-Gambja u l-Filippini. Il-maratona tal-Fondazzjoni Ju qed tiġbor flus ukoll għal persuni li jinsabu bla dar wara t-terremot qawwi li laqad diversi żoni fl-Albanija f'Novembru li għadda. Iż-żoni milquta minn dan it-terremot deskritt bħala l-aktar wieħed qawwi f'dan l-aħħar 30 sena f'dan il-pajjiż jaqgħu kollha taħt id-dijoċesi immexxija mill-Arċisqof Malti Monsinjur George Frendo. Il-ħadd żar din il-maratona l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius. Fl-intervent tiegħu huwa tenna l-importanza li l-poplu Malti jkun solidali u jgħin lil dawn it-tfal innoċenti. David Agius tkellem dwar id-tbatija li għaddu minna dawn in-nies fejn seta' jesperjenza din id-tbatija meta hu stess mar l-Indja u mess il-faqar bidejh. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar ix-xogħol siewi li qed jagħmlu dawn il-voluntiera biss dawk inqas ix-xurtjati minnha, filwaqt li ringrazzja lil Dun Ġwan tax-xogħol kollu li jagħmel bris il-missjoni. David Agius wassal messaġġ lill-poplu Malti sabiex jagħti id-donazzjoni tiegħu lil dawn it-tfal fil-bżonn. Wara l-intervent tiegħu David Agius għatta ftit tal-ħin iwieġeb it-telefonati tal-pubbliku. Is-sibt żaret ukoll il-maratona tal-Fondazzjoni Ju il-President Emertu Mer Luis Kolero Prega. Il-maratona li l-għaddejja minn nhar il-ġimgħa tiġi fit-tmiema il-ħadd filgħaxija.